Id-dibattitu dwar id-divorzju ġie organizzat fis-sala parrokjali ta' Ħażabbar. Dan id-dibattitu kien ikkaratterizzat minn żbelanċ favur dawk li qed jikkampanjaw kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna. L-istess dibattitu kien ikkaratterizzat minn għajjat u storbju, tant li għal xi ħin kellu intervjeni l-kappellan ta' Ħażabbar biex jikkalma s-sitwazzjoni. Għawnek jew sa nirriflettu fl-imkien, jew sa nġu bis-sentimenti. La opinjoni nistaw, pero ma rridx sentimenti ċabċibla ma rridx ċaraba, please. All right? Sorry bdejt mill-bidu. Joseph Muscat li huwa kontra d-divorzju għal jekk jidħol id-divorzju jista' jidħol waħda tiġi wara l-oħra. Illum minnu favur id-divorzju qed jgħid għax jaqbel id-din minoranza. ħaddieħor mhux inkom, ħaddieħor li jaqbel mal-abort se jirraġuna bħalma xi huwa dritt tagħek ukoll. Waqt id-diskussjoni moviment favur id-divorzju responsabbli qal li l-Istat għandu jkun inklusiv u jirrikonoxxi d-dritt ċivili tad-divorzju. Min-naħa l-oħra l-moviment kontra d-divorzju qal li jekk jidħol id-divorzju dan se jkun ifisser pis finanzjarju fuq l-Istat. Iż-żewġ naħat qablu li l-Gvern għandu jaħdem ħafna iżjed dwar politika li ssaħħaħ il-familji. Sa dan it-tant l-Alternattiva Demokratika qalet li l-Gvern qed jiddiskrimina meta jaċċetta d-divorzju ta' Maltin biss li jġibuh minn barra.